L-attività ta' żejt iż-żejtun minn barra li għal darb'oħra kienet suċċess din is-sena kienet waħda speċjali, hekk kif fakret ġlieda storika u l-400 sena minn mindu diversi parroċċi infirdu minn dik prinċipali taż-żejtun. Dwar dan spjegalna aħjar is-sindku tal-lokal ġewwa Tart. Għalqet 400 sena minn meta infiret ħażabar miż-żejtun għaliex dik kienet parroċċa tibda mix-xajra tibqa' sejra għal ħalaxa tinżel San Ġorġ ta' Biżebbuġa id-dur għal Marsa xlok imbagħad iż-żejtun u ovvjament ħarġu minna l-parroċċi barra ħażabar ta' ħalaxa u Marsa xlok. Id-dejn il-Knisja l-antika ta' Santa Katarina magħrufa bħala ta' San Girgor il-ħadd filgħodu saret berik tal-annimali. Fost dawk li attendew spikkaw żewġ tibniet b'qoffa ġriewi. Aħna l-mara biss għandna. Mbagħad għandna missierhom u daw il-papis tagħhom. Da spiss ikollu l-ġriewi. Kif tgħid? Ħafna nies ikunu jridu minn tiegħu għax ara wiċċhom uniku bħala fokisterji, ara kemm ħdejn dak, eżempju, ħdej dan tar sabiħ wiċċu. Tfakkar ukoll l-avveniment meta Żwieden u ż-Żabbarin ingħaqdu flimkien u ġġieldu kontra ħruxija tal-għadu Tork. Rappreżentazzjoni li saret mill-Laqda Show of Arms kif qalilna Robert Grima. Konna nirrappreżentaw il-Milizja Maltija mhux il-Kavallieri illi ġew iddefendew bażikament l-ewwel battalja li saret fir-razzija tas-1614 iż-Żwieden u ż-Żabbarin kontra t-Torok. Ovvjament magħna kellna il-Kavallieri li qed jieħu ħsieb il-kontingent żgħir tagħna. Rappreżentazzjoni bħal din trid ħafna riċerka u studju. Nistudjaw ċertu manuskritti oriġinali illi il-kliem li rajtu meta ġejna biex nisparaw il-musket kienu il-manuskritt oriġinali bil-Franċiż tas-1643 illi aħna biex nżommu lejali il-manuskritt użajna il-kmand bil-Franċiż. U għall-okkażjoni ta' żejt iż-żejtun, il-Kunsilliera Ġona Ġu spjegatilna aħjar il-konnessjoni maż-żebbuġ. L-isem żejtun hija ż-żebbuġa, iż-żebbuġa kultivata li niklu. Allura l-żejt iż-żejtun huwa propja isimna l-lokal tagħna, ir-raħal tagħna, allura it-tfal ukoll għallimnihom minn fejn ġejja l-isem żejtun. U bekk meta qed jaraw iż-żejtun jafu dak huwa iż-żebbuġ ikkultivat għax żebbuġ huwa mbagħad iż-żebbuġ li mhux ikkultivat. Ġu spjegat ukoll kif permezz ta' din l-attività qed jippromovu iż-żejt taż-żebbuġa pura bħal ikel bnin u tajjeb għas-saħħa.